Il-Partit Laburista huwa dak li joħloq il-ġid, l-opportunitajiet u x-xogħol. Messaġġ li tenna l-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela meta l-ħadd filgħodu żar il-lokalitajiet tan-Naxxar, Ħażabbar u ż-Żurrieq. Quddiem iċ-ċentru Laburista f'kull lokalità lejlet jum il-ħaddiem, il-Prim Ministru kellu messaġġ ċar. Kelma waħda nagħtikom li mhux se tgħaddi ġimgħa waħda li fiha ma nibqgħux nagħtu aktar inizjattivi, aktar għajnuniet biex intellaw il-fuq il-kwalità tal-ħajja tal-ħaddiem Malti u għawċi. Hawnhekk il-Prim Ministru elenka numru ta' miżuri li ħabbar il-Gvern fl-aħħar jiem u ġimgħat kollha bilan li jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Fost l-oħrajn sema l-iskema li biha ġiet irdupjata l-għajnuna finanzjarja għan-negozji li jażlu li jinvestu fi proġetti aktar sostenibbli, il-voucher lil eluf ta' studenti biex igawdu minn internet b'xejn, il-pagamenti li nħarġu għal dawk li sofrew xi inġustizzji fil-passat u t-tnedija tal-konsultazzjoni pubblika biex tiżgura s-sigurtà u s-saħħa fuq il-post tax-xogħol. Il-Prim Ministru nnota ritmu b'saħħtu ta' ħolqien tax-xogħol u saħaq kif dan il-Gvern se jżommu għaddej għall-4 snin li ġejjin. Ma naqas li jsemmi tkabbir ekonomiku li qed jesperjenza pajjiżna taħt Gvern Laburista u kif permezz ta' dan se jkompli jinħoloq il-ġid li jitqassam għand il-Maltin u l-Awċin. Il-mexxej Laburista rimarka kif waqt li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista qed tattakka u titkellem kontra l-għajnuniet li qed jingħataw, Gvern Laburista qed iwieġeb u se jkompli jwieġeb b'aktar ħidma. Ħadd ieħor qed jipprova jgħaddi dal-messaġġ illi jgħidu qegħdin imma mhux normali illi Gvern jgħin, mhux normali illi l-Gvern jagħti l-għajnuniet, mhux normali illi l-Gvern jagħti l-inizjattivi, huwa normali biss sakemm jibqa' l-Partit Laburista fil-Gvern. Ħadd ieħor anke mill-Oppożizzjoni jitkellem kontra l-għajnuniet, jitkellem kontra l-appoġġ illi nagħtu lill-familji tagħna u ftakru x'għamlu meta kienu fil-Gvern il-biżijiet xeħtuhom fuq in-nies. Il-Prim Ministru appella u stiedel lil kulħadd biex it-tnejn jattendu għall-attivitajiet ta' jum il-ħaddiem fil-Belt Valletta. Ejja nkunu kburin li aħna l-partit illi jġib l-għaqda nazzjonali, aħna maħniex il-partit li jifret u li jġellet, aħna l-partit tal-għaqda. U għalhekk nistedinkom biex għada tinaqdu miegħi fil-Belt Valletta ħalli niċċelebraw jum il-ħaddiem f'ċelebrazzjoni ta' għaqda nazzjonali. Ejja ħalli flimkien nibatu messaġġ ta' għaqda Maltin u Awċin maqudin flimkien. Grazzi.